Il-ħaddiema tal-Aġenzija Infrastruttura Malta poġġew l-ewwel travu tal-Konkos minn 16 li se jkunu qed isaqfu triq il-ġdida li se tgħaddi traffiku minn taħt it-triq arterjali tal-Imrieħel. Dawn it-travi jiżnu 6 tunnellati l-wieħed u flimkien se jiffurmaw is-saqaf tal-mina. Il-proġett ta' triq minn taħt it-tnieda fi frar li għadda u se jkonsisti fil-bini ta' mina ġdida twila 60 metru li taqqa' triq l-imdina ma' triq arterjali tal-Imrieħel. Id-direttur eżekuttiv tat-taqsima tal-proġetti ta' Infrastruttura Malta, Rejfel Abdilla, spjega x-xogħol li se jsir fil-jiem li ġejjin. Din il-fażi tinkorpora il-formazzjoni tas-saqaf, bażikament hija kompost mill-travi ta' 6 tunnellati l-wieħed, hemm 16 travu b'kollox, u sistema ta' predal bejnietom li fuq imbagħad jintrabat iktar rinforz ta' ħadid u jingħata t-topping tal-konkos fuq li huwa kollu strutturali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Trustin Farrugia Khan, spjega li meta l-mina tkun lesta, l-Aġenzija se tkompli x-xogħlijiet fuq ir-roundabout il-ġdida ta' fuqha, flimkien ma' karreġġati ġodda li jirrispettaw aktar lil min juża r-rota jew jimxi. Wara Settembru allura mbagħad ħasser tibda tinbena r-roundabout biex imbagħad iżżid il-konnettività biex dawk li ħajmorru minn Ħalbalzan ikunu jistgħu jmorru ħattart u lejn Ħażabuġ u kif ukoll biex ittejjeb il-konnettività ta' dawk li huma pedestrians kif ukoll ta' dawk bir-rota. Min din il-mina it-traffiku lejn il-vant minn triq l-imdina Ħalbalzan lejn it-triq arterjali tal-Imrieħel se jiġi separat mit-traffiku ieħor li normalment jinġabar f'dan il-post. Il-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura u t-Trasport, Aron Farrugia, qal li dan il-proġett jikkumplementa s-Centrelink u qed irid taħares lejh b'mod holistiku ma' proġetti oħra li qed isiru madwar il-pajjiż. Dawn proġetti li qed indirizzaw l-isfidi li pajjiżna għandu, l-bottlenecks li pajjiżna kellu fl-aħħar snin u tindirizzaw għaliex il-pajjiż qed ikompli jikber mill-lat ekonomiku u mill-lat ta' popolazzjoni. Il-proġett tal-mina l-ġdida mistenni jinfetaħ għat-traffiku sal-aħħar ta' Settembru, filwaqt li r-roundabout ta' fuq mistennija tkun lesta sal-aħħar tas-sena.